Tħabbret skema ta' investiment fi proġetti ħodor fil-qalba tal-komunitajiet Maltin u Għawċin, skema ta' 10 miljun euro permezz tal-Community Greening Grant. Lan ta' dan l-akbar fond immirat lejn il-Kunsill Lokali l-iskejjel, iċ-ċentri soċjali u għal-qdiet volontari u għal jinħolqu spazji ħodor ġodda u l-issir ġenerazzjoni ta' żoni oħra li diġà jeżistu sabiex dawn jitgawdew min-nies. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u mis-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Preżenti wkoll kien hemm il-kap żguttiv tal-Aġenzija Project Green Stephen Lul li qal li l-applikanti għandhom iresqu l-idejat tagħhom fosthom l-attivitajiet li għandhom il-ħsieb li jwettqu għall-komunitajiet f'dawn il-ġonna. Apparti minn hekk l-applikanti irridu jagħtu il-pjan tagħhom dwar kif se jżommu dawn il-proġetti fl-aħjar stat possibbli. Il-kap żguttiv ta' Project Green qal li l-Aġenzija għaddejja bi proċess ta' konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali u se jitkellmu wkoll mal-isħab soċjali dwar din l-iskema. Dan il-fond se jkun qed jiffinanzja sa 90% ta' dawn il-proġetti ambjentali. Irridu li dawn il-ġonna mbagħad jibqgħu jkunu mantnuti tajbin ħafna. Fil-fatt qed nitolbu li ma' kull applikazzjoni tidħol ukoll pjan ta' manteniment għal 10 snin sħaħ. Irridu naraw illi ma nonfqux il-flus u mbagħad inħallu l-proġett tar-rieħu ma bil-maqlub. Ħankun qed ninvestu l-flus fil-proġett u anke fil-manutenzjoni tiegħu. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li huwa ta' sodisfazzjon li l-Aġenzija Project Green fetħet din l-iskema għal kulħadd għax hija skema li se tinvolvi l-idejat tan-nies li se jsiru realtà. Il-Ministru Dalli qalet li kull min għandu idejat għandu jressaqhom il-qudiem sabiex insebħu il-lokalitajiet ta' pajjiżna. Qalet ukoll li l-ispazji mitluqa jistgħu jissebħu u jitħaddru u jistgħu jsiru ġonna żgħar li jitgawdew mill-komunitajiet. U għal-ikbar fond li qatt kellu pajjiżna sissa f'daqqa waħda flimkien għal komunitajiet tagħna u qegħdin nappellaw lill-Kunsilli Lokali, lir-Reġjuni, għaqdiet mhux governattivi, lill-iskejjel il-dawk li għandhom proġetti li jistgħu jitwettqu fil-lokalitajiet tagħna u jkunu qegħdin isebħu l-lokalitajiet. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li l-programmi operattivi li ġejjin minn fondi Ewropej li tnedgħu nhar it-tnejn li għadda se jibdew jiġu implementati. Bonnet qal li dawn il-fondi li ġejjin minn dawk nazzjonali u minn fondi Ewropej se jwasslu għal aktar spazji pubbliċi madwar pajjiżna. Issa inti għandek il-fondi li ħajġu available wara li ħabbarnihom Monday u issa ħajkollok l-aġenziji tal-gvern illi se jkunu qegħdin iħeġġu l-NGOs lil kunsilli lokali biex japplikaw għal fondi li mbagħad jiġu anke fondi Ewropej ħalli nibdew mbagħad inwettqu dawn il-proġetti sbieħ ta' spazji pubbliċi. Dawn il-proġetti jridu jitwettqu sa Settembru tal-2025.